Arja mill-kamra. Arja mill-kamra. Uffa, ma kompli jint med. Għaw min jibki biki jista jimla l-bramel, għaw min jimlijom sens jajdu l għet jitqammel, għaw min jikber zaħru jmut iżar xtamel, għaw min u kbir laħħaq maslale pammel. Isli ziddunna l-pagi naqdef għal-rasi, min jobbodni jibus li l-boċi, tiqa miftuħa ijat ma sħabi l-arja impeccabli, il-moħ burdellu l-burdata straġi, da kif jagħmel diski tajbin u Malti. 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 Kull darba li nsemmu ismi rrid nagħti l-fatt li għamli. Qed nipprova nitfa' droga fuq xkaffa, imma kif nista' meta dejjem jiġu ma' mazza u naħlef li l-pastizz nassa, nagħlaq il-purtira meta s-sorm jibda jċabċab isma'. Jew turi mħabba jew it-tijem iswaba, pufta. Arja mill-kamra. 1